Pajjiżna laqa' s-sena l-ġdida b'mod differenti, dan hekk kif il-waqt li l-pubbliku ma setax jingħaqad fi pjazza waħda sabiex jiċċelebra flimkien. Din is-sena seta' jingħaqad isegwi spettaklu televiżiv li xxandar fuq tliet stazzjonijiet ewlenin f'pajjiżna, inkluż l-Istazzjon 1. L-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta u l-Ministeru għall-Wirt Nazzjonali tellgħu spettaklu varjatu mżewwaq bl-aqwa talenti lokali u internazzjonali li sellem lis-sena 2020 u ta' merħba lis-sena l-ġdida. Fost l-oħrajn ingħata spettaklu mill-Palace String Orchestra taħt id-direzzjoni ta' Ryan Paula Bela u biċċajt tal-atturi magħrufa għall-programm satiriku Mini Missu. Mat-talent lokali jingħaqdu wkoll is-semifinalisti ta' Britain's Got Talent, l-Ember Trio. L-ispettaklu sar biżbuħija ta' postijiet ikoniċi fil-Belt Valletta fl-isfond. Fil-fatt l-ispettaklu tella mill-Forti Santirmu.